Kif issa tħanna fl-istaġun tal-ħarif fas-sena skolastika li jmiss tinsab magħna diversi familji jirtorna lura għar-rutina ta' żmien l-iskola. Minna l-erba li ġej il fuq minn 28,000 student u studenta mifruxa mill-ewwel sena tal-primarja sal-11 sena tas-sekondarja se jirritornaw fuq il-bankijiet tal-iskejjel tal-gvern. Dan fil-waqt li l-allima total ta' 7,712 jirritornaw fil-post ta' xogħol tagħhom mit-tnejn li ġej. L-istudenti tal-kindergarten jibdew skola mill-ġimgħa ta' wara. Fil-fatt fit-2 ta' Ottubru 5,942 student fil-livell tal-kindergarten jibdew sena ġdida ta' talim. B'hekk meta l-istudenti kollha jkunu daħlu lura fuq il-bankijiet tal-iskola, jkunu daħlu total ta' 34,699 student u studenta fl-iskejjel tal-istat. Il-gvern qed jgħid li għal din is-sena skolastika ġew impjegati 275 professjonist ġdid bejn edukaturi, kindergarten educator u learning support educator. Dan apparti li kienu mġedda wkoll 566 kuntratt ta' professjonisti oħrajn. Minkejja dan diversi ġenituri xorta jinsabu mħasba, speċjalment fejn jidħlu l-LSI għaliex kull sena meta tibda l-iskola ikun hemm diffikultajiet. Matul din is-sena skolastika se jkun hemm 2410 rotta ta' trasport b'xejn għall-iskejjel li minnhom 925 huma l-istudenti tal-iskejjel tal-istat. Dan ifisser li total ta' 32,833 student u studenta mill-livell ta' kindergarten sa' sekondarja se jagħmlu użu minn dan is-servizz.